l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, David Agius, kien voċiferu favur il-proposta mill-grupp tal-Partit Popolari Ewropew, l-IPP, biex l-Unjoni Ewropea tkun armata sa snina lesta għal kull eventwali, tant li ma ddejjaqx jindika li lest li anke jibgħat lil ullidu għall-gwerra. Dan ħareġ waqt dibattitu fil-programm fuq ir-radju tal-Knisja ssib filgħodu bejn il-kandidat Laburista għall-Parlament Ewropew din l-attart u l-istess Agius. Il-President tal-IPP, Manfred Weber, fl-aħħar jiem iddikjara li l-Unjoni Ewropea jeħtieġ tkun armata anki bl-armi nukleari. Fl-istess ħin, il-proposta ta' armata Ewropea li tkun lesta għal kollox u tikkollabora anke man-NATO qed tiġi timbottata kontinwament mill-President tal-Parlament Ewropew, l-Ewroparlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola. Mistoqsi fil-programm dal-għodu mill-kandidat Laburista jekk jaqbilx mal-proposta li toħroġ mill-manifest tal-Partit Popolari Ewropew u li tiegħu jagħmel parti l-Partit Nazzjonalista, l-ex viċi kap nazzjonalista ddikjara hekk. Qabel mal-manifest tal-Partit Popolari Ewropej li bliktar mod ċar qed jitlob li jkollna b'mod immedjat forzi armati Ewropej. Iva. Taqbel? Iva. Il-maħatibat l-ulidek? Iva. Din id-dikjarazzjoni tkompli tnaqqax il-mentalità favur l-armamenti u l-gwerer li qed iħaddan il-Partit Nazzjonalista llum. Dan anke wara li l-kap nazzjonalista Bernard Grech innifsu ukoll esprima femtu favur Unjoni Ewropea armata. Fl-istess programm reġa' tqajjem il-fatt li l-Partit Nazzjonalista ilu l fuq minn sentejn jikser il-liġi billi ma jiddaħħalx ir-rapporti finanzjari u dawk ta' donazzjonijiet li rċieva mal-Kummissjoni Elettorali. Waqt li l-kap tiegħu fl-istess programm qal li għadu ma jistax isib awditur fil-pajjiż, David Agius irrepeta dak li qal il-kollega tiegħu Jerome Caruana Ciria din il-ġimgħa. Jiġifieri li l-Partit Nazzjonalista għadu qed jara il-proċess ta' awditjar marbut ma' dawn l-obbligi. Għandu il-Partit Nazzjonalista, ġansib dina mistoqsija leġittima, ġifieri. Għandu il-Partit Nazzjonalista ir-rekords tiegħu, ir-rekords finanzjarji tiegħu ipoġġihom fejn għandu jpoġġihom, jiddepożitom fejn għandu jiddepożitom. Jiena tiġà smajt il-kap tal-Partit u Ġenerali l-affarijiet ħajdin ħajsiru kif għandhom ikunu. Dwar dan il-ksur flagranti tal-liġijiet minn dawk li jippretenduha l-paladini tad-demokrazija u l-governanza tajba, l-istess din l-attat fetaħ protest fil-qorti flimkien mal kandidata oħra Laburista għall-Parlament Ewropew Marija Sara Vella Gafà. Mill-kontroprotest li preżentat sussegwament il-Kummissjoni Elettorali joħroġ ċar li fl-aħħar sentej intbagħtu 5 sitti ta' twissija lil partit ta' Bernard Grech li iżda il-koll ġew injorati. Dan bil-maqlub tal-Partit Laburista u l-partiti l-oħra kollha li għadhom il-kontijiet tagħhom pubbliċi fuq is-sit tal-Kummissjoni Elettorali. Waqt li komplit l-intervista l-RTK, David Agius ukoll meskluda xejn mill-possibilità li Roberta Metsola tkun il-kap tal-partit fi żmien li ġej.